Kienet dejjem il-ħolma tiegħi illi noħroġ b'kunċett ġdid, programm illi jista' jiffoka jagħti opportunità il ħafna żgħażagħ Maltin u Awċin illi għandhom talent illi s'issa qatt ma kellhom l-opportunità illi jkunu jistgħu jesponu u jsiru popolari bih. L-ewwel edizzjoni ta' Brillanti ħriġna bil-kunċett tal-mużika. Però il-kunċett biss mhux biżejjed. Ridna li l-Maltin u Awċin jsiru jafu bil-programm u mhux għal tul ta' żmien imma mal-ewwel. Kien għalhekk li aħna rrikorrejna għal tal-linja sabiex inwasslu b'mod effettiv u anke cost effective, jiġifieri verament jaqbillek anke bil-flus, sabiex il-programm isir popolari mal-ewwel. U qed ngħidilkom il-popolarità tal-programm kienet xi ħaġa li qatt ma stennejna li se jkollna. Aħna rriklamajna fuq 9 buses u qed ngħidilkom ma nafx kemm il-ritratt irċivejt bil-ritratti tagħna tal-ġurija tagħna. Ma Malta u Għawdex kollha, b'mod effettiv ħafna, billi se jdilkom illi hemm aktar minn 16,000 passiġġier li jitla fuq kull bass f'kull xahar. Timmaġinaw kemm effettiv ir-reklamar fuq tal-linja? Jiena nirrakkomandah għaliex mhux bil-klim imma bil-fatti, illum 15 ġimgħat Brillanti sar wieħed mill-ifjen programmi u dan grazzi għar-reklam li għamilna fuq tal-linja.